Il-minuta tibda issa. Attard, artist. Erik, kemm kellek żmien meta ddeċidejt li rid tissir artist inti? Meta kelli 13 sena xtaqt nibda mpinġi, mbagħad ta' 16 bdejt immur School of Art. Iktar tard iddeċidejt li nirfina u nkompli. Kien hemm xi proġett li vera tħoss li jiddefinixxa inti min inti bħala artist? L-aħħar collective exhibition li ħadd sehem fiha irnexxieli nuri daqsxejn jiena min jiena sewwa bil-pittura li użajt fiha. Kienet tamalga elementi li jiġbru flimkien jiġbru ħafna jiena min jien. Erik, hemm xi proġett li għadu ġej illi verament se jorina inti x'tip ta' artist inti? L-esibizzjoni li jmiss turi ħafna jiena min jien, kemm bħala sens ta' estetika, ma naħseb anke dak li għandi xi ngħid fiha. Naħseb li hemm elementi umoristiċi li mhux kulħadd jaf isimhom umoristiċi, ma għalihom ma tad-daħk ukoll. Però temi naħseb li huma relattivament serji, li naħseb li jekk toħodhom daqsxejn b'iktar mod leġġer, kien hemm iktar post fejn tiddiskuti sew.